Il-ħadd filgħodu saret l-attività annwali tal-mixja mal-President, l-ewwel waħda taħt il-Presidenza Spiteri De Bono li fiha jinġabru l-flus għall-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Mijiet ta' Maltin inġabru quddiem il-Palazz ta' San Anton f'Ħattart sabiex pass wieħed qabdu triq tagħhom lejn il-Belt Valletta fejn il-mixja ntemmet fi Pjazza San George. Il-mixja bdiet għal-ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu mill-Palazz ta' Sant Anton f'direzzjoni lejn il-Kapitali. Għal-ħabta ta' 11, il-mixja waslet quddiem il-Parlament minn hemm il-President flimkien mal-kumplament tal-parteċipanti tal-mixja komplew triqithom għal Pjazza San George. F'diskors tal-okkażjoni, il-Prim Ministru Roberta Bella ħabbar li l-Gvern se jagħti donazzjoni ta' 20,000 euro lill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund bil-fondi tal-kawżi ġusti. Dr. Bella sostna wkoll dwar l-importanza li din l-attività turi l-għaqda nazzjonali. Issa li nimxu lejn ġurnata tant importanti ta' 26 ta' Diċembru il-ġabra l-karus nazzjonali kif qalet tant tajjeb il-President, karus nazzjonali li mbagħad konsistentement tul ix-xhur il-Gvern kif dejjem għamel f'dal-aħħar snin dejjem iżid fuqu. Jiġifieri llum il-Gvern fisem il-poplu Malti tal-ewwel għotja żgħira tiegħu imma mbagħad tul is-sena mal-karus tal-Malta Community Chest Fund inżidu litteralment il-miljuni biex kull min ikun jeħtieġ il-mediċina u hija mediċina li tiswa ħafna flus, kulħadd ikollu l-aċċessibilità għall-aqwa kura, kulħadd meta ikun għaddej f'dak il-mument irid jiffoka fuq saħħtu mbagħad l-importanza li l-Istat jieħu ħsieb il-bżonnijiet l-oħra kollha ta' dak li jkun. Però nixtieq nirringrazzja l-poplu għax illum rajna din l-espressjoni ta' qda nazzjonali li kienet verament f'saħħitha. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono semmit kif din il-ġimgħa ġie ffirmat ftehim bejn il-Malta Community Chest Fund u l-Gvern biex dan tal-aħħar jidħolqu għall-mediċini. Sostnit li l-Fondazzjoni xorta waħda se tibqa' dedikata fuq il-ħidma tagħha favur il-pazjenti. F'kumment ma' News, il-President saħqet li pajjiżna għandu jingħaqad mhux biss f'dawn iż-żminijiet, iżda anke matul is-sena. Pajjiżna għandu bżonn jingħaqad dejjem għax hemm ħafna affarijiet illi nistgħu nitkellmu, niddiskutu, naslu ftehim fuqhom, imma ovvjament f'dawn iż-żminijiet għandna iktar nirrikorru biex ikollna dak li l-poplu jista' jara illi hemm qbil iwa. U f'dil ħaġa m'hemm ebda raġuni ara ma jkunx hemm qbil. Qed niftehmu imma l-qbil u l-għaqda bżonn jużi nerġa' nenfasizza f'kull żmien.